L-erba' filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat tar reazzjoni tiegħu għal żvolta ġdida dwar l-allegazzjoni Grant. Żvilupp li jmur lil hinn mill-politika lokali u li joħroġ mis-sit intelligenceonline.com. Is-sit isemmi tħassib serju ta' tnejn mill-ikbar servizzi segreti fid-dinja, is-CIA Amerikana u l-MI6 Ingliża, dwar involviment tar-Russja fil-fabbrikazzjoni tal-istorja Grant bl-intenzjoni li jiddestabilizzaw il-pajjiż u jimminaw lill-Prim Ministru fil-kampanja elettorali. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu Joseph Muscat ikkonferma li ma kinux is-servizzi segreti Maltin li ħarġu b'din l-informazzjoni iżda kienu dawk ta' żewġ pajjiżi alleati li jarfu lill-Gvern Malti bil-possibilità tal-id Russa fil-fabbrikazzjoni Grant. MI6 and the CIA are highly concerned by what the Russian couple have been up to in Malta. Some officials perceive it as a move to destabilize Malta's pro-Western Prime Minister that comes from on high in the Kremlin, especially because it has occurred at a time when Muscat has been openly opposed to Moscow. Imbagħad jisemmi wkoll kif Medvedev public voices of anger when Malta turned away the RFS Dubra, the tanker that was accompanying. La darba jindillixu ma kummentajx fuq għas-sempliċi raġuni kienet ixxu li għandha x'taqsam ma' security services u li għandha x'taqsam ma' informazzjoni li waslet ilna minn pajjiżi alleati tagħna. U onestament mala darba qed għandi public domain ħa kummenti iktar fuqha. Mistoqsim il-ġurnalisti, il-Prim Ministru wieġeb b'kawtela u ikkonferma dak ir-rapportat mill-Intelligence Online. Iva aħna ġejna informati minn security services ta' pajjiżi oħra illi din l-istorja ġiet inventata wara li aħna rrifjutajna li nagħtu refueling lil vapuri Russi illi kienu sejrin is-Sirja. U m'għandniex sissa evidenza illi il-persuna illi inventat l-istorja hija persuna relatata mal-servizzi segreti Russi. Hija ma xi ħaġa li ma ħarġux biha security services Maltin, imma informawna dwar security services ta' pajjiżi alleati, hemmhekk qed jissemmew żewġ pajjiżi alleati. Fl-istess ħin ġejna informati illi l-attitudni tal-Presidenza Maltija li għaġġilna sew fil-diskussjonijiet biex niffaċilitaw il-Visa Waiver Program mal-Ukrajina urtat lil xi nies u li kif ħajkun hemm xi tip ta' tpattija. Dak li għandi xi ngħid. Intelligence Online hija sit Franċiż li jispeċjalizza fid-diplomazija segreta u l-irwol tas servizzi segreti ta' gvernijiet madwar id-dinja. Dak rappurtat l-erba' filgħodu minn dan is-sit internazzjonali jiffoka dwar il-kredibilità tar-Russa li f'għajnejn is-CIA u l-MI6 tista' tkun aġent ta' servizzi segreti Russi mibgħuta bit-pattija għad-deċiżjoni tal-Gvern Malti li ma jfornix fuel lil tanker Russu fit-triqtu lejn is-Sirja u l-progress reġistrat mill-Presidenza Maltija fuq il-programm tal-eżenzjoni tal-viża għaċ-ċittadini Ukreni. Dwar id-deċiżjoni kontra ir-refueling tat-tanker RFS Dubra, il-Prim Ministru Russu Dmitry Medvedev kien pubblikament wera r-rabja tiegħu għall-Gvern Malti. L-Intelligence Online iżżid li l-Prim Ministru Malti hu meqjus bħala preżenza soda fil-kamp tan-NATO u tal-Unjoni Ewropea huwa għalhekk li l-analisti tal-intelligenza segreta qegħdin serjament jikkunsidraw il-possibilità li Joseph Muscat huwa vittma ta' attakk ieħor Russu minħabba il-politika ta' mexxej rispettat fil-punent. Ir-rapport item li minkejja n-newtralità tagħha Malta għandha rwol strateġiku x'taqdi u hija pilastru ewlieni tal-Commonwealth fir-reġjun. Rinfaċċat b'dan kollu Simon Busuttil għal darb'oħra ippolitiċizza kwistjoni internazzjonali u prova jirredikola informazzjoni serja li ħirġa mis-servizzi segreti Amerikani u Ingliżi. Simon Busuttil irredikola wkoll il-Malta meta minn kliemu tax jifhem li pajjiżna mhuwiex importanti u m'għandu l-ebda relevanza fil-fora internazzjonali.